li radi għal kull xiber sura. Ġġelek tir-riċerka fuq dan il-qaw? Propjament kont fortunat illi kont qed naqra ktieb fuq l-imqabba u kien hemm referenza għal xjajdu l-imqabbin tafu intom l-imqabba hija mdawra bil-barrieri. U jgħidu sentenza qawl illi jiena rajta tidwi ħafna vers tal-kantilena. Ġifieri l-imqabbin jgħidu meta ikunu se jixtru biċċa art biex jagħmluha barriera, isib min jgħid il-blat kull xiber jibdel. Issa fil-kantilena għandna l-iradi artijiet għal kull xiber sura. L-imqabbin jgħidu hekk għaliex jekk inti tkun ħad tixtri biċċa art kbira biex imbagħad tagħmilha barriera, il-fortuna kollox, speċjalment fl-modi meta ma kellekx mezzi kif tara jekk hux blat tajjeb għal-qtuħ jew le. Sewwa? U kif tara li poeżija li nkitbet madwar 600 sena ilu għataw min juża vers fit-taħdid ta' kuljum, ovvjament li tolqtok. Dawn il-varjanti huma dokumentati jew jintqalu biss minn nies tas-sena? Interessanti li jgħidu 4 varjazzjonijiet, 3 minnhom li huma ftit differenti minn xulxin fil-fatt. Il-blat kull xiber iqalleb, minn kantuniera l-oħra jqalleb il-blat. Il-blat kull xiber jibdel. U l-lum il-ġurnata żdied ieħor kull difer iqalleb il-blat, mhux kull xiber. Inkella il-blat bħażwieġ, kaxxa magħluqa. L-idea hija dejjem illi inti ma tistax tgħid li għax din in-naħa hija tajba ta' ma ġenba se tkun tajba bil-fors. Il-Prof Arnold Cassola saf fl-isqalli vers li hu traduzzjoni eżatta tal-vers ta' Kaxaru min ibiddel l-imkien ibiddel l-Vintura li hu ku imuta loku munta Vintura. Skont Cassola dan il-qawl sqalli jwessa l-importanza tal-element rumans fil-kantilena. Kemm taqbel ma' din l-istqarrija? Qabel ħafna għaliex inti ma tixtieħu il-kelma Vintura min ibiddel il-Miken ibiddel il-Vintura taqbad mal-kelma Vintura biss u tgħid tara tgħid il-Maltin gridu kelma Vintura u nsibu xhieda tagħha fil-poeżija. Fil-fatt għandek traduzzjoni ta' qawl. U biex inti għandek qawl sħiħ tradott mill-isqalli għal-Malti, ifisser illi il-Maltin mhux kelma waħda kienu sselfu ma kienu jisselfu qawl sħiħ u bħal dan il-qawl min jaf kemm kien hemm wiel oħra. Il-kuntatt kulturali bejn Malta u Sqallija fil-Medjuevu nafu li kien kbir ħafna, żgur li kien ikbar minn tal-lum. Jiġifieri Sqallija tieħu post dik li llum tista' tkun l-Italja jew inkella l-Ewropa tal-Punent. Kull notar biex jilħaq kien ikollu jistudja fi Sqallija. F'dan is-sens iva Cassola għandu raġuni li jorbot il-qawl bħala xhieda ta' kuntatt kbir bejn iż-żewġ gżejjer. X'inhu s-sinifikat tat-tafal u tal-blat fil-poeżija? Kull min ħajibni ikun jaf x'inhija d-differenza bejn it-tafal u l-blat u x'verek inti ħad tibni fuq it-tafal isek qed tibni fuq ir-ramel. Se tiġġarraf lek il-binja. Waqt li jekk inti se tibni fuq il-blat qed tibni fuq pedamenti soda. U dak li prova jgħid Kaxaru permezz tal-metafora. Il-proġett tiegħu kien x'kien hawn min jaħseb li kien il-proġett ta' żwieġ. Sewwa waqa' għaliex huwa ixebħu daqs li kieku bena fuq it-tafal. Għalhekk jgħid vera waqgħat li din id-dar li jiena sibt fl-aħħar mill-aħħar li mibnija fuq it-tafal, allura għandi nibdel il-blat li radi għal kull xiber sura. Forsi jekk nibdel ftit flok ma nibni fuq it-tafal, nispiċċa nibni fuq pedamenti sodi u l-proġett tiegħi ma jaqgħad. F'dan is-sens il-qawl isib postu fl-allegorija sieħa tal-poeżija. X'relazzjoni hemm bejn il-qwiel li radi għal kull xiber sura u min ibiddel l-imkien ibiddel l-Vintura? Rabta tagħhom hija sfiqa kif ngħidu. Jiġifieri it-tnejn li huma marbutin mal-art. Il-qawl Sqalli kuj muta loku muta Vintura qed jgħid illi jekk ħaġa sfatlek ħażina biddilha ftit il-post ħalli d-darba jirnexxielek. Imbagħad għandek il-qawl li għadu jinstema' l-imqabba li jgħidlek għaliex jekk inti taqleb il-post biftit metri, xortik tista' titħaqlek d-darba. L-ispjegazzjonijiet fuq l-aħħar versi tal-kantilena għadhom mhumiex ikkonkretizzati. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dawn il-versi?
dwar l-aħħar vers lanqas maħna kapaċi f'dal istadju nkunu ċerti 100% jiġifieri kif għandha tinqara l-kelma jekkux tamra jew tamara u lanqas nazzarda noħroġ biħsib jiena. Għadu enigmatiku fil-fatt. Waqti imra